Il-Gvern Malti waqa' 60 post fil-lista ġurnata li timmarka l-indiċi tal-pajjiżi fil-ġlieda kontra l-ħasil tal-flus. Din hija l-istampa li toħroġ mill-indiċi AML ta' Basel għal din is-sena meta wieħed janalizza l-lista globali. Meta mbagħad ħares lejn il-pajjiżi Ewropej l-indiċi jpoġġi lill-Gvern Malti fi 32 post. Dan meta fl-2019 Malta kienet fid-9 post. Analiżi li saret mill-gazzetta Il-Mument turi li fost il-pajjiżi tal-Ewropa il-Gvern ta' qabela niżel 23 post. Dan ifisser li Kastilja falliet testi oħra importanti b'reperkussjonijiet kbar għal qasam finanzjarju. Fl-aħħar 4 snin, Gvern Laburista kellu jħabbat wiċċu ma' diversi skandli marbuta ma' ħasil ta' flus, kif ukoll banek li spiċċaw bil-liċenzja tagħhom irtirata. Dan apparti li Malta spiċċat imċabsa fil-Panama Papers minħabba esponenti għoljin f'Kastilja. Din il-lista magħrufa bħala il-Basel Anti-Money Laundering Index tkejjel x'tip ta' ħidma qed issir mill-gvernijiet tad-dinja biex tiġi miġġielda l-pjaga tal-ħasil tal-flus. Il-Basel Index huwa konsidrat bħala l-aktar indiċi serju u affidabbli u huwa konsultat mill-aktar istituzzjonijiet awtorevoli fosthom Transparency International. L-indiċi jippreżenta klassifika ġenerali tal-pajjiżi kollha din is-sena 141 b'kollox. U allura jippreżenta stampa ċara tal-ħidma jew nuqqasijiet min-naħa tal-gvernijiet fil-ġlieda kontra l-ħasil tal-flus.